Waqt il-Qudiesa Pontifikali ta' jum l-Assunta fil-Mosta mistenni jkun ippreżenta d-dokument lill-Arċisqof Charles Scicluna bir-raġunijiet għaliex ir-rotunda tal-Mosta għandha ssir bażilika. L-Arċipriet tal-Mosta Dun Albert Buħaġar fisser kif kienet sena ħidma bilan li kollox ikun imħejji b'mod li ma jiddiżappuntax lil Mostin. Issa kollox se jkun fidej l-Arċisqof. Biex hu jkun jista' mbagħad jiddiskutih u jiddiskuti din it-talba mal-Konferenza Episkopali ta' Malta u eventwalment mbagħad wara l-Arċisqof ikun jista' wkoll iressaq din it-talba il-kongregazzjoni Ruma jiġifieri biex il-Papa jekk hija xewqa tiegħu wkoll kjara li hu bżonn jagħmel jeleva l-parroċċja tal-Mosta għal dan it-titlu. Dan id-dokument tħejja minn grupp ta' nies magħmula mill-lajċi u saċerdoti wara li kienet saret it-talba formali s-sena l-oħra. Kien propju nhar il-15 ta' Wissu tas-sena l-oħra, waqt il-Qudiesa Pontifikali fl-okkażjoni tal-Festa ta' Santa Marija tal-Mosta li l-Arċisqof Charles Scicluna laqgħat talba formali tal-Arċipriet tal-Parroċċa Dun Albert Buħaġar biex din il-Knisja tiġi elevata t-titlu ta' Bażilika. Dakinhar kien evidenti s-sodisfazzjon u l-ferħ fuq wiċċ il-Mostin, hekk kif kien ilhom jagħmlu din it-talba bla suċċess għal snin twal. Id-dokument jitkellem dwar diversi aspetti tal-parroċċa u l-ħajja tal-Mostin. Dan id-dokument jitkellem fuq il-ħajja tal-parroċċa kif inhi, popolazzjoni, għaqdiet tal-parroċċa, dak li jifforma l-parroċċa, dak li l-parroċċa llum. Madankollu dokument bħal dan ma jistax ma jitkellimx dwar l-aspett monumentali ta' din il-Knisja li għandha r-raba l-akbar kopla fid-dinja. Rrid jitkellem fuq il-Knisja bħala monument, jiġifieri l-binja tagħha, l-istruttura u dak kollu li fiha. Dak li hu marbut mal-liturġija, jiġifieri trid tkun knisja adattata skont il-liturġija ta' żminijiet. Titkellem fuq ukoll fuq l-istorja u l-prestiġju ta' arti li anke għandha l-parroċċa. Id-dokument jelenka b'mod ċar ukoll l-avvenimenti kbar li seħħew fil-Knisja tal-Mosta, fosthom il-Kungress Ewkaristiku tal-1913 iżda mhux biss. Ir-raġunijiet kollha jinsabu elenkati fid-dokument li nhar it-tnejn jgħaddi minn ita l-oħra. Aħna dan l-istejnieħ u lajna tal-lantuħ l-Arċisqof dikinhar tal-Festa Santa Marija. Senti il-preżent dan id-dokument nhar il-15 ta' Wissu.